Iż-żjara statali tal-Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan Fra Matthew Festing intemmet il-ġimgħa jum li matulu spikkat żjara fil-Birgu. Fil-Berġa ta' Franza l-Gran Mastru ngħata l-unur ta' ċittadinanza onorarja mill-Kunsill ta' din il-Belt. Unur li jfisser l-importanza li l-Birgu jagħti lill-Ordni ta' San Ġwan. Ordni li kienet tmexxi din il-Belt fi żminijiet tal-glorja. Żminijiet li għadhom evidenti fir-rikkezzi li ħallew il-kavallieri f'dan il-post. Il-Gran Mastru Fra Matthew Festing tal-Sindku tal-Birgu John Boxall l-unur ta' dikjarazzjoni ta' mertu. Il-Gran Mastru Matthew Festing stqar li l-unuri mogħtija huma simboli ċari tas-sens ta' kontinwità li teżisti bejn l-Ordni u l-Birgu. L-ewwel belt li tat kenn lill-Ordni meta sfat imkeċċija minn Rodi. U rringrazzja l-ħidma li saret biex il-legat rik tal-Ordni jibqa' preservat bl-aħjar mod u jibqa' jitgawda mill-pubbliku. Il-Gran Mastru ppreżenta wkoll setta midalji ta' Ġerusalemm u ta' Rodi lill-Kunsill tal-Birgu, filwaqt li l-Kunsill tal-Birgu ta' żewġ kotba dwar l-istorja tal-Birgu. Wara ċ-ċerimonja, il-Gran Mastru Festing poġġa bukkett fjuri quddiem il-monument li jfakkar ir-rebħa li l-Birgu kiseb fl-assedju l-kbir. Fil-fatt kien wara din ir-rebħa li l-kavallieri taw lil din il-belt it-titlu ta' ċittà vittorjoża. U meta kienet idur fit-toroq ta' din il-belt sabiħa f'temp mill-aqwa, il-Gran Mastru ltaqa' ma' kavallier ta' Malta fil-Belġjum. Kavallier li nserta għall-btala ta' jumejn f'pajjiżna, fl-istess żmien tal-Gran Mastru tiegħu. Wara kien hemm iż-żjara fil-Knisja ta' San Lawrence, knisja li nbniet fi żmien il-kavallieri f'Malta u li hi mibnija fuq stil barokk, sinonimu mal-arkitettura tal-kavallieri. Il-Gran Mastru Fra Matthew Festing se jerġa' jżur pajjiżna f'Settembru, meta jkun imfakkar l-450 anniversarju mir-rebħa tal-Kavallieri u l-Maltin fuq it-torok fl-assedju l-kbir.